Kien Andrea Camilleri li tkellem l-ewwel waqt il-laqgħa fl-uffiċċju ta' Lorenz Gonzi qal li huwa imweġġa li minkejja ma kienx fil-manifest elettorali pajjiżna spiċċa jiddiskuti d-divorzju f'din il-leġislatura u affissru bħala pass fidlan. Attakka l-fatt li għal dan ir-referendum ma saritx kampanja ta' informazzjoni mill-Gvern. Inħossuna mweġġajn bħala anke votanti li fil-mozzjoni tal-Parlament hemm anke speċifikati li ma jintużawx fondi pubbliċi biex jinforma lill-votant li għalin huwa kontrosens mill-kbar, qatt ma naf li kien hemm elezzjoni jew referendum fl-istorja ta' Malta fejn il-Parlament apposta żamluha min jinforma. Il-Prim Ministru qabel miegħu. Kien hemm miktub illi ma jkunx hemm fondi pubbliċi illi jiġu dedikati għall-informazzjoni tal-pubbliku. Li anki jiena kritiku immens ta' dik il-pożizzjoni. Lorenz Gonzi fakkar kif il-partit tiegħu ħareġ kontra d-divorzju. Il-pożizzjoni tal-partit f'dak li għandu x'jaqsam mad-divorzju hija kontrarja, aħna ma naqblux. Qal li huwa tad-daħ li xi ħadd tisaqsih jekk huwiex ser iħalli vot liberu fir-referendum. Żied jgħid li sakemm idum imexxi l-Partit Nazzjonalista u ser jinsisti li tkun dejjem is-soċjetà li tbaxxi rasa għall-familji u mhux bil-kontra. Filwaqt li refera referendum bħala ostaklu u qal li min jivvota għandu jaħseb kif ser jintlaqtu tfal. F'din l-attività l-ġurnalisti ma tħallewx jagħmlu mistoqsijiet. Bl-istaff tal-Partit Nazzjonalista joħroġ lill ġurnalisti l barra ma li spiċċa jitkellem Lorenz Gonzi. Wara l-moviment Le u l-Partit Nazzjonalista komplew jitkellmu fil-magħluq.